Tħabbru żewġ proġetti ġodda ta' tisbieħ u rinnovazzjoni fil-qalba ta' raħal ġdid b'investiment ta' aktar minn €1,000,000. Dan qed isir b'attenzjoni fuq it-tisbieħ tal-pjazza prinċipali u sistema moderna ta' dawl għall-Bażilika ta' Kristu Re. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet sostna li dawn l-inizjattivi huma parti minn pjanusa ta' riġenerazzjoni urbana li għandu jkompli jsaħħaħ il-kwalità tal-ħajja tar-residenti u l-appell tal-lokalità. Ix-xogħol fuq il-pjazza prinċipali diġà beda u jinkludi monument ġdid tal-Gran Mastru Antoine de Paul flimkien ma' elementi storiċi bħal plakka kommemorattiva u mapep tal-bronz li jirrakkontaw l-iżvilupp tar-raħal. Il-proġett se jinkludi wkoll restawr ta' funtani, aktar siġar u spazji ta' mistrieħ biex iż-żona tibqa' ċentru ħaj għall-komunità. Fl-istess waqt, dalwaqt se jinħareġ tender għal sistema ġdida ta' dawl fuq il-Bażilika ta' Kristu Re. Din is-sistema se tenfasizza l-arkitettura tal-Knisja u toffri kontroll modern tad-dawl bażliet varji skont l-okkażjoni. Il-proġett mistenni jitlesta fi żmien madwar 7 xhur mill-bidu tax-xogħlijiet. Fost il-ħafna xogħlijiet ta' tisbieħ li qed nagħmlu spazji ġodda lin-nies, ħassejna wkoll li hemm spazji li diġà jeżistu li rridu nduruhom dawra wkoll. Waħda minnhom hija proprju il-pjazza ta' raħal ġdid illi saret numru ta' snin ilu, però naħsbu għandna bżonn upgrade anka in virtu tal-fatt li raħal ġdid minn hawn ftit ieħor jagħlaq 400 sena mill-fondazzjoni tiegħu proprju din is-sena. Is-Sindku Jason Silvio laqa dawn l-inizjattivi u tenna li se jkomplu jassiguraw li t-tisħiħ f'waħda mill-aktar żoni popolari tal-lokalità tibqa' tiġġedded bl-aħjar mod possibbli.